Fil-vjaġġ li bdejna fl-2020 issuġġerejna atteġġjamenti tal-Knisja ispirati minn dak li jgħallem il-Papa Franġisku fil-eżortazzjoni tiegħu Evangelii Gaudium, il-ferħ tal-Evanġelju. Knisja li tisma', li tilqa', li takkompanja u li toħroġ. Qegħdin fit-tieni sena. Knisja li tilqa' huwa li tfittex il-wiċċ ta' Ġesu fl-ambjenti kollha tal-gżejjer tagħna, tas-soċjetà tagħna, mod speċjali dawk li mhumiex forsi milħuqa mid-dawl tat-tama tal-Evanġelju jew inkella mill-qalb ħanina tagħna ninsara. Atteġġjament li jgħaddi minn ġudizzju tradizzjonali u preġudizzji antiki, imma li wieħed jisma' u jilqa' lil ħutna fis-sitwazzjoni fejn qegħdin. Atteġġjament li jiġbaħ l-atteġġjament ta' Ġesu quddiem is-Sammaritana, quddiem il-mara adultera, tal-atteġġjament ta' Pietru quddiem Kornelju, huwa bniedem pagan u Pietru huwa sfidat mill-Ispirtu Santu li jilqa' lill-ġnus propju fil-figura ta' Kornelju. Wara kollox, ispirati anke minn din l-esperjenza ta' Pietru, l-Apostlu magħżul minn Kristu bħala raj fl-Atti tal-Apostli kap 10, aħna l-Maltin insibu wkoll l-erq tal-laqgħa tagħna ma' Pawlu. U dik ix-xrara ta' mħabba li kebset fil-qalb tagħna mill-Apostlu Pawlu irridu inkebsuha billi inxandruha b'ferħ u anke b'atteġġjament pożittiv.